Leclerc, ma ha situazioni politiche nel paese, molto particolari anche il giorno di preparazione alle elezioni al Consiglio locale, o anche a Teilea, da stessa scritta, una analisi per rappresentanti da 12 partiti politici, due risultati che hanno ricevuto per le elezioni al Consiglio locale, e lo mio studio di personalità, li, ma non si può dire, ma comunque piuttosto familiari al diversi sni. Ne referi a Sir Tony De Bono. Li, fi diversi linee li ħadem fil servizzi civili, praticamente kien responsabbli minn diversi osma. U għal daqstant kifettilkom ma naħsibx illi xi mod jew ieħor qatt maltqajna ma' Sir Tony jew b'mod pubbliku jew anke forsi b'mod personali minn kemm fil-ġurnali fl-aħbarijiet. Diversi osma smajna zgur nasib b'dan il-personalità. Jieta għek fil-studios, l-għed biex forse nsiru anka nafu ħaktar mill-viċin u anka piuttost ukoll innatu ħarsa lejn xi ħaġa li hija għall-qalbu ħafna. Is-sitwazzjoni anka l-qagħda tat-telekomunikazzjoni kif ġiet żviluppata u anka nagħtu ħarsa ftit il-fejn sejrin fil-qagħda tat-telekomunikazzjoni f'pajjiżna. Naħseb jiena kulħadd jaf li l-komunikazzjoni as such f'Malta u madwar id-dinja hija l-mezz li bih ningħaqdu. Maġur xi, huwa l-komunikazzjoni huwa tant huwa vast, però minħabba l-vastità tiegħu tant jaqgħad nies li għal daqstant huwa essenzjali ħafna kemm fl-iżvilupp ta' pajjiż, kemm f'dak li huwa żvilupp kulturali, żvilupp intellettwali, żvilupp edukattiv u anka importanti ħafna l-iżvilupp ekonomiku ta' kull pajjiż. U għalhekk inkluż Malta. L-għamilet u ningrazzjak li aċċettajt l-sedina naf li bħalissa. Tinsab mħabbat ħafna bl-organizzazzjoni tal-konferenza temik. Fatt tajb li forsi nibdew propju minn dan il-punt. Kif forsi wieħed sema f'Malta fit-tmiem il-ġimgħa li ġejjin, propju nhar il-ġimgħa, ser isir dak li huwa referut bħala it-Temik Alumni Summit. Dan huwa ta' Telecommunications Executive Management Institute of Canada li propju għażel l-gżira Awċija, hija parti mill-Arċipelgu Malti, biex propju torganizza dan is-seminar. Seminar li ser ilaqqa flimkien numru ta' personalitajiet mill-qasam ta' telekomunikazzjoni, sar isir sir fl-imġar Hotel Fawdex u għal daqstant forsi dawn it-tieni ftit anke ħarsa aktar fid-dettall lejn propju dan is-summit għalfejn se jorganizzat Malta x'inhu l-għan wareħ u x'mistenni joħroġ fir-riżultat ta' dan is-summit. Grazzi ħafna li studentni hawnhekk u nu l-opportunità illi nitkellem fuq il-Temik. Temik kif għattint huwa l-akronim għal Telecommunication Executive Management Institute of Canada. Il-Kanadiżi kellhom idea naħseb brillanti. Meta dan twaqqaf, twaqqaf snin ilu, twaqqaf eżattament ftit wara nitkellmu ktar il-qudiem. Il-rapport Missing Link ta' il-Maitland Commission, jiġifieri dak il-rapport illi għamel Sir Donald Maitland illi ħajkun hawnhekk wieħed mill-keynote speakers u l-idea brillanti kienet din fis-sens illi peress li fil-rapport kien hemm indikat illi wieħed waħda mir-rekomandazzjoni prinċipali kienet biex fil-qasam ta' telekomunikazzjoni jista' jiżviluppa u jista' jgħin kif għattint fl-ekonomija tal-pajjiż. L-ewwel nett il-gvernijiet għandhom jagħtu iktar importanza il dan il-qasam fil-pjanijiet tagħhom strateġiċi. Imma biex tilħaq dan il-għan huma xtaqgħu illi wieħed mill-aqwa riżors illi jista' jasal għal dan l-iskop huwa r-riżors uman. U r-riżors uman jista' jiġi impruvjat, jista' jitjieb jekk ikun hemm training tajjeb. Allora l-Kanadiżi ħadu dan l-ispunt. Laqgħu il-private sector, jiġifieri is-settur privat illi anke f'dak ir-rapport tal-Missing Link kien qiegħed jiġi rrakkomandat biex kemm jista' jkun jingħaqad ma' l-operaturi nazzjonali ħalli l-qasam ta' telekomunikazzjoni jkun iktar żviluppat maġġel u flimkien joħolqu speċi ta' body u għaw ġiet mwaqqaf it-Temik body illi jikkontribwixxu għalih il-kumpanniji privati bħal pereżempju Northern Telecom, bħal Teleglobe u daw l-industrija tat-telekomunikazzjoni ġewwa l-Kanada. Il-flus tagħhom ħolqu board biex ikun jista' il-board imexxi dan l-institut illi
Allura, wieħed mill-għanijiet prinċipali huma biex minn kull pajjiż tad-dinja ikun hemm applikazzjoni minn senior management, jiġifieri minn senior management kienu qed jitkellmu fil-bidu minn financial controller il fuq jew manager ta' diversi dipartimenti. U iqattaw siġġimat ġewwa l-Kanada, iduru prattikament il-Kanada kollha, imorru f'diversi pajjiżi, f'diversi postijiet ġewwa l-Kanada. Fej, per eżempju, jekk hemm in-Northern Telecom għandhom f'Regina ġewwa l-Kanada, jieħdu lil dal grupp li jkun qiegħed hemmhekk biex jitgħallem. Jieħduhom għal jumej. Jafrulhom servizz ta' 5-star hotel u l-faċilitajiet kollha mill-aħjar. Joruhom il-prodotti kif qed jiġu, jintaqgħu ukoll mal-management tal-post. Fejn l-idea? L-idea hi għaliex daw il-managers jerġgħu morru lura f'pajjiżhom. Minħabba li jkunu jgawdu pożizzjonijiet għoljin, ikunu decision takers u jkunu nies illi qed jieħdu deċiżjonijiet huma jew jirrakkomandaw. Naturalment il-familjarità ma' pajjiż u mal-prodotti tal-pajjiż jagħtuk iċ-ċans li inti tista' tagħmel rakkomandazzjoni iktar miftuħa. Mhux qed ngħid li jkollhom preferenza, imma naturalment il-bniedem huwa uman u jekk inti tara bajnejk u qed tara l-prodott, hemm iċ-ċans illi inti tiffavorixxi b'xi mod normalment meta wieħed iqis kollox il dak il-pajjiż. U l-Kanadiżi irnexxilhom jibnu network mad-dinja kollha ta' daw l-istudenti biex ngħidlek fellows illi issa huma għandhom kuntatt mad-dinja kollha u jistgħu. Allura jilħqu l-għanijiet tagħhom mhux biss fit-telekomunikazzjoni biss, imma anke jekk ikollu bżonn xi ħadd f'ċertu pajjiż jinnaf għandu bżonn jitkellem mal-Ministru taż-żejt ta' ċertu pajjiż. Hemm il-bniedem fellow irnexxilhom joħolqu dan network, jikkomunikaw miegħu u jagħmilhom il-kuntatt neċessarju. Dan huwa s-sabi. L-għan huwa kif għadna li jipproduċi nies tajbin, bidejat moderni u forward looking, proattivi, kreativi u jistgħu il-qasam tat-telekomunikazzjoni imexxuh kif qed jitmexxa illum mad-dinja kollha sapruhu wieħed mill-iktar elementi neċessarji f'kull pajjiż. Eventualment ovvjament kif qed din ser isir nhar il-ġimgħa li ġej. Nhar il-ġimgħa li ġejja fl-20 tax-xahar hemm il-ftuħ. Matul il-ġimgħa matul il-ġurnata sa nintaqgħu għall-ewwel darba. Għax issa nista' nirreferi qed nitkellem issa bħala alumni. Alumni mhumiex huma parti minn dan l-istitut. Għall-ewwel darba sa ssir qatt ma ntqajna l-kol flimkien u jiena bħala chairman ta' l-alumni kollha deċidejt jiena wara konsultazzjoni mal-Gvern Kanadiż illi jitwaqqaf hawnhekk. U l-opportunità kienet minħabba li jaw il-World Telecom Development Conference il-ġimgħa ta' wara u aħna bħala anka membri t-temi kija membri fl-ITU tista' tipprovdi xi messaġġ jew tista' tipprovdi xi parir jew tista' tipprovdi xi direzzjoni li l-konferenza din hija tista' tagħti l-attenzjoni tagħha lejn din li qed jgħidu la declaration. U aħna fl-aħħar ta' dan is-summit beħsiebna li noħorġu din id-dikjarazzjoni biex tiġi konsidrata mill-World Telecom Development Conference. Speċjalment meta wieħed mill-keynote speakers huwa Mr. Ahmed Lawjan li huwa Director of Telecommunications Development tal-ITU, illi prattikament huwa il-kingpin tal-organizzazzjoni tal-konferenza li sa ssir f'Malta il-ġimgħa d-dieħla. Fil-fatt jekk wieħed ħares lejn anke l-mistednin li nirrikolna f'pajjiżna għal kemm naħseb jiena għat-temi konferenza u anke ovvjament tal-konferenza allura tisib nies ċertu statura f'dan il-kamp fost l-għajn semina Sir Donald Maitland, semmejt l-Ahmed Lawjan u anke ovvjament il-Robert Jones li huwa il-director ta' rekomendazzjon buru. Xi ħaġa li ovvjament torbot dan huwa naħseb jien ir-rwol li kellek fil-korporazzjoni li naħseb jiena servejt għal perjodu twil f'din il-korporazzjoni dekretata Telemalta llum jimrufu bħala korporazzjoni Maltacom f'diversi karigi fih dan l-istess korporazzjoni. Biss minkejja li ovvjament il-korporazzjoni Telemalta kienet parti minn servizz pubbliku, da ma kienx il-bidu tiegħek fil-karriera, forsi tgħin anke ftit spunt
Uġanka, nis-sikuna fuq kol, xkif kienet il-karriera tijak fis dan il-servizz publiku? Jien istarajt illi tħalt fis-servizz publiku fl-1969, dak iż-żmien kienet jien kont diġà qed naħdem dak iż-żmien kienet għadha tiftaħ il-lukanda Sheraton ftit qabel kont għamilt qisu sena fil-front office ma' l-inauguration ta' din il-lukanda. U kif tafu forsi rajtu u studijajtu l-istorja ta' Malta kienet hawn it-tendenza dak iż-żmien illi biex ikollok post assigurat trid tkun mal-gvern għalkemm ma tkun qed taqla' flus iktar jekk tkun f'post privat, imma kien hawn din il-mentalità. U allura inti kont tagħmel l-eżamijiet biex tidħol mal-gvern, niftakar dak iż-żmien għamilt żewġ eżamijiet, niftakar għamilt l-eżami tal-posta u għamilt l-eżami għal-civil service. Kont għaddejt mit-tnej tal-posta ġi qabel u bdejt il-posta u mbagħad wara fil-fatt kont postman u wara dak wara ftit xhur tħalt fis-servizz tal-gvern. Dak kien kifatt fil-1970 u li ġara kien fil-1971 f'April kien hemm l-elezzjoni u kien tela il-gvern tal-Labor. Dak iż-żmien jiena kont ġejt Magħżul biex nifforma parti mill-offiċċju privat tal-Ministru tal-Iżvilupp dak iż-żmien Dr. Albert Hisler. U wara tliet xhur prattikament fl-istess sena fil-1971 sint is-segretarju privat ta' Dr. Albert Hisler. Sa' 1974 konna għadna Ministeru tal-Iżvilupp, kien Ministeru kbir ħafna vast, kien hemm dipartimenti tista' tgħid ħafna minn tal-gvern, posta tal-komunikazzjoni, eżattament, l-oil exploration, civil aviation. Il-Ministeru tal-Iżvilupp kien għadu jinħoloq ġdid u kellu id-dipartimenti kważi biex ngħidlek li jiffurmaw l-iżvilupp ta' Malta. Fil-1974 kienet saret reshuffle, u il-Ministru Hisler ġi moti il-portfolio tal-Ministeru tas-Saħħa u erġajt mort naturalment miegħu bħala segretarju privat fil-qasam tas-Saħħa. Tinsemmi għaliex il-qasam tas-Saħħa għalija huwa soft spot fis-sens li meta fil-1976 allura Dr. Hisler illi iddeċida li ma jkomplix bil-karriera politika kienet saret l-elezzjoni għal periodu qasir sirt segretarju privat. Niftakar kont anka għalkemm qed ngħid segretarju kont civil service, imma dak iż-żmien is-segretarju privat tal-Ministru kellu donnu iktar role ta' kif inhu segretarju permanenti fil-Ministeri illum. Jiġifieri mhux sempliċiment kemm twassal ċertu messaġġi lill-Ministru tiegħek, imma kont kważi tidħol parti anka fl-amministrazzjoni. U fil-1976 allura minħabba l-element politiku illi ikun daħal fik la tkun qed taħdem daqshekk fil-waqt li żomm kemm jista' jkun il-bilanċ, jien lill-Ministru tiegħi bil-fors inkun qed nagħti anka s-servizz minn lat politiku. Fil-1976 kif qed ngħidu mbagħad kien daħal il-Ministru Dani Cremona, kien dak iż-żmien Ministru tal-Industrija, Agrikoltura u l-Fisheries u wkoll għamilni segretarju privat tiegħu. Però miegħu kull ma dom jiġifieri sena u nofs għaliex fil-1977 kien dak iż-żmien kiena beda l-istrajk tat-tobba, kelli wkoll esperjenza ħafna fil-qasam tas-saħħa għaliex fi żmien Dr. Albert Hisler kien saru ħafna żviluppi l-operating theaters, Karen Grek, l-ITU, daw kollha nfetħu fi żmien Dr. Hisler. Inħass li jiena kont inkun ta' aktar utilità f'dak il-qasam. U mort ma' Dr. Vincent Moran li kien il-Ministru tas-Saħħa u mort segretarju privat miegħu. Ġifieri dejjem żommejt ma bdilx postijiet bħaj dejjem segretarju privat u għamilt minn 1977 sa 19 practically 82. Naħseb illi kienu żmien verament interessanti, challenging, għaliex Dr. Moran stess kien jingħata ċertu inkarigi illi jiservi ta' speċi ta' special envoy anka fil-foreign affairs,
għamilna iktar minn sena u nofs insifru l-Gulf kollu u permezz hekk intqajna marrejiet tista' tgħid kollha dak iż-żmien Re Faisal, Fahd, Sheikh Zayed tal-UAE. Practically dorna dawra sew. Flejt fl-aħħar tal-82 wara l-elezzjoni tal-82 sorry, tal-81 għandegraġu fil-bidu tal-82 madwar Lulju, bej Lulju u Diċembru ta' dak iż-żmien hemmhekk mbagħad bdiet biex titbiddel il-linja tiegħi. Jiena kont diġà laħaq fil-kariga ta' assistent kap ta' dipartiment dak iż-żmien u kont qiegħed fil-linja biex nilħaq kap, allura bdejt irid naħseb illi nibda nimxi iktar fit-tmexxija tad-dipartiment b'responsabilità iktar diretta. Għaliex qed ngħid hekk għax inti meta tkun segretarju privat ta' ministru nista' ngħid illi inti il-rwol tiegħek huwa aktar iċċempel it-tali kap, iċċempel it-tali kap, ibat li di għamilli dar rapport, ma tkunx qed tagħmlu int iktar tordni u koordinazzjoni. Imma mbagħad meta tiġi fl-esekuttiv ti tallura tipprepara r-rapporti inti u tlesti. U fil-frar ta' 1983 meta dak iż-żmien kien hemm Dr. Patrick Holland li kien qiegħed ma jiflaħx dak iż-żmien ftit qabel ma ħallina dak iż-żmien il-Ministru inkarigat mit-telekomunikazzjoni kien Don Mintoff u jiena u stess fil-kariga tiegħu li allura tar-rwol tal-Ministru responsabbli mit-telekomunikazzjoni appuntani bħala General Manager tal-Korporazzjoni Telemalta. U l-ewwel erba' xhur nista' ngħid illi ħafna miż-żmien għattajtu Kastilja, kull jum nitkellmu fil-qasam tat-telekomunikazzjoni, tritu ma triċ, jint trid tistudja suġġett sew biex inti tkun tista' tirrispondi u naturalment kulħadd jaf id-dinamiżmu ta' Don Mintoff illi ma tistax inti ma tkunx preparat, ma tistax ma tkunx taf x'ħad irrispondi għaliex huwa ġeneralment ikun jaf iktar minn ħadd ieħor. U għalija dak kien stimula qawwi għalija huwa baptism of fire illi dħalt fl-eżekuttiv ta' tmexxija ta' qasam. Naturalment, mbagħad fl-86-87 kien forsi il-climax ta' meta beda negozjar biex jibda titbiddel il-qasam tat-telekomunikazzjoni. Dak iż-żmien il-Korporazzjoni Telemalta kienet għaddejja minn żmien fej kienaw ħames sistemi ta' telekomunikazzjoni, kienaw kważi biex ngħidlek diżastru f'dak li huwa biex wieħed jikkomunika mal ieħor, diżastru fis-sens jiġifieri anke l-apparat ma kienx state of the art dak iż-żmien kien hemm kwistjoni mal-gvern Franċiż fuq is-sistema tal-ITN kienu jgħidula li hija elettronika. U għaw tajb u għet jgħajt illi il-gvern għal-kem għadda periodu tnajt il-gvern dak iż-żmien il-gvern tal-Labor taħt it-tmexxija ta' Don Mintoff. Għal-kem għaw min jgħajt illi s-sistemi ta' dakinhar kienu antiki, imma ċertu ċirkostanzi waslunna għal da għaliex għaliex qed ngħidlek għax illi fl-1976 li allura jien laqas kont Telemalta, il-gvern dak iż-żmien kien ħa huwa proprjament Don Mintoff, kien ħa deċiżjoni illi jibdew jinstallaw f'Malta is-sistema elettronika u kienet waħda mill-ewwel pajjiżi tad-dinja nista' ngħid illi bdejna ndaħlu din is-sistema. Imma x'ġara? Ġara li fl-1982 ftit qabel ma mort jien inqalat kwistjoni tista' tgħidilha politika, tgħidilha li trid, imma ġara illi ma kienx hemm ftehim mal-gvern Franċiż f'dak li huwa s-sistema ta' li kien qed jipprovdu għandna jidher li kien hemm xi apparat illi ma kienx ġi delivered kif kien fil-kuntratt u qamet kwistjoni kbira fuq dan u l-gvern kellu dak iż-żmien jieħu deċiżjoni illi jwaqqaf l-iżvilupp ta' din is-sistema fil-fatt kien hemm kuntratt li kellu tliet partijiet u l-ewwel parti ta' dal-kuntratt kienet diġà implementata. U meta ġejna biex nimplementaw it-tieni u t-tielet parti ma stajniex inkoplu. Kien hemm ħafna diskussjonijiet
u ma laħanix u ma zarix. Allora, gverna d-dakillar kellu ma setax iħalli kienem 30,000 jistennew il-servizz tal-telefon. Ma setax ma jħuġ deċizjoni ma lajt biex jara kif jadressja dik il-situazzjoni. U fil-fatt kienet dak iż-żmien inxtara apparat second hand, għalkemm hu second hand inxtarat mingħand il-biti u mingħand il-Ġermaniżi, imma kien apparat li kienu huma qed jaħsbu fuq sistema digitali u batu għal-Malta, xtrajnih u addressjajna n-numru ta' applikanti li kienu qed jistennew it-telefon dak iż-żmien. Forsi ma kienx l-iktar ideali, imma with hindsight illum kulħadd jkun bravu u jgħid ma kienx deċiżjoni tajba, imma il-poplu rrid kemm jista' jkun jiffranka dak iż-żmien u ridna nixu. Imma mhux dakollu, dakollu kien concurrently ma da kienet isiru negozjati biex jiġi żvilupp il-qasam tat-telekomunikazzjoni. U flimkien mal-ITU sar arranġament biex jiġi infassal master plan tat-telekomunikazzjoni. Bej saret il-bidla tal-gvern u daħlet amministrazzjoni oħra fl-1987. U kien propju wara Lulju ta' 1987, bej Lulju ta' 1987 sa' Diċembru ta' 1987 fa' affari ta' 5 xhur. Sar mobilization ta' 12 l-espert mill-qasam tat-telekomunikazzjoni tad-dinja kollha ġew Malta, iltaqgħu flimkien taħt il-koordinazzjoni tal-Korporazzjoni Telemalta u daw flimkien ippreparaw report. U f'April ta' 1988, niftakar id-dati, ġi preżentat dak iż-żmien il-Prim Ministru Dr. Edi Fenek Adami, ġi preżentat mis-Segretarju Ġenerali tal-ITU dak iż-żmien kien Richard Butler u ippreżentalu id-dokument tal-Master Plan. X'kien sar però? Waqt li qed jiġi preżentat id-dokument tal-Master Plan, l-esperti li allura kellhom diġà esperjenza tajba kienu diġà preparaw l-specifications tal-kuntratti li jridu joħorġu biex dan il-plan jiġi implementat. Allura, fil-waqt li jissir il-prezentazzjoni, ġol Korporazzjoni Telemalta kena numru ta' negozjanti illi qegħdin nispjegawlhom x'inhuma huma it-termini ta' il-kuntratti li jridu noħorġu biex allura jkunu jistaw jibbidjaw ħalli nkunu nistaw nixtru l-apparat. U f'affari biex ma ntawwalx nista' ngħid illi safrar tal-1992 Malta elbet kompletament għal sistema digitali illi barra l-exchanges, lettax l-exchange, inklus għawdex, kien hawn sistema ta' microwave links ma' Malta kollha, u kien hawn ukoll sistema sikura ta' fiber optic ta' transmission bej l-exchanges kollha. U naħseb illi dak kien il-punt illi fil-1992 għamlitna wieħed mill-ewwel pajjiżi fid-dinja tat-telekomunikazzjoni. Fil-fatt, fitra li kienet intbatet lil-Pekka Tarjan li hija Segretarju Ġenerali tal-International Telecommunications Union rigward il-kandidatura ta' Sultanbono stess għal TDAB li huwa l-Advisory Board, Technical Advisory Board tal-International Telecommunications Union kien innikt għal dan. Tony has taken a small telephone company serving a small population in Malta and turned it out into a progressive dynamic entrepreneurial enterprise capable of collaborating and investing with private secretary, with private sector as easily and successfully as it serves regularly and reliably the entire population of the country. Il-qasam tal-telekomunikazzjoni se piena ħafna mill-progress li sar fil-pajjiż kien marbut ma' l-iżvilupp fil-qasam tat-telekomunikazzjoni. Jien ma ħseb li bl-ebda dubju ħadd ma jsejħ ħadd dan li l-qasam tat-telekomunikazzjoni llum il-ġurnata kemm biex ikun hemm investiment minn barra għal kollox u importanti li jkollok sistema ta' komunikazzjoni tajba kemm fil-pajjiż u iktar u iktar ovvjament ma' barra mill-pajjiż għax biex jiġi barrani hawn Malta biex jinvesti flusu hawnhekk irid ikun jaf li hemm xi mod ta' komunikazzjoni. U inti semmejt propju il-sistema digitali, il-fiber optic link, illi pratikament mbagħad komplew iġu żviluppati u estiżi biex Malta permezz tal-famuż fiber optic cable li għadna ma sqallija inqadna mal-komplement tad-dinja f'dik illi hija tixrid ta' l-informazzjoni. Sepp jiena dan l-iktar proġett massiv
اللي أتصار فدان الأزم كيف تحرس لي دان البونت؟ كيف التايتتي السبمارين فايبر أوبتيك كيبل أهنا ديسا تايت تفانا مع الجلوبال هايوي السوبر هايوي اللي كانت تستطيعت جيت إمنيدا من أنت الفايس بريزيدنت على United States آل غور جوا بونس آيرس في الفيرست وورلد تيليكوم ديفلوبمنت كونفرنس داك الزمن هارج بالفاموزا جي آي آي Global Information Infrastructure. Aħna konna minn ta' qoddim ma xennajlek li ma ħadni żmien biex għamilni għaliex jista' jagħti l-każ li kieku forsi ġrejn iktar stajna nkunu llum fil-Mediterranew ħafna minn dawn il-kejbils għaddejjin u barra dak forsi konna nkunu ambizzjużi iktar forsi man Nord Afrika konna nkunu diġà mqabdin jew ma' Tunis jew ma' xi pajjiżi oħra. Fl-area. Fil-fatt f'dan l-aspett forsi tajjeb li wieħed isemmiha di aħna donnu għandna ħafna xebħ ma' Ċipru. U Ċipru huwa bħalna sa ċertu punt. F'ċertu snin kienu qabilna fil-qasam tat-telekomunikazzjoni, f'ċertu snin konna qabilhom, imma mill-qasam tas-submarine cable dal li tissemmi inti għaddewna bil-kbir. Għaddewna bil-kbir għax illum Ċipru għandhom madwar 6 minn dawn il-kables imqabdin ma' il-links kollha tad-dinja u allura jista' jkun li aħna forsi stajna ġrejn iktar biex ma nitilfunx ċertu opportunità. Imma dak issa għadda u nista' nitkellmu l-qudiem. L-infrastruttura, il-backbone hemm qiegħda. Issa wieħed irid iħaddimha dik biex ma tibqax mejta. Jider li għatem kapaciti biss ftit zaħira u zaħta minna. Kien difett anka fizzmin iġifiri, mux għed najt li issa xieċi bravu. Difett fil-sens illi ma tistax tamel kollox f'daqqa. Aħna tittajt illi l-korporazzjoni tal-Malta meta bdejna fl-83 kienet qiegħda kifatt lura immens, ma stajniex insiru bravi f'kollox. Imma bil-bona volontà, blajnuna tal-ħaddima kollox, il-ħaddima kienu verament il-nukleo li jara, id-dara mux jien, jew il-ministru, jew il-board, jew il-ħaddima kolla taw il-kontribut taħħom. Fl-imkien mal-unions, set netkellem ġifiri li jena nistanajt il-li f-13 sena li jena kontemme.